kien lejl bħal ħafna oħrajn ta' qablu. Jew tal-inqas hekk ħsibt jien fil-bidu, lejl kiesaħ. Nagħtu ħrief kull fejn iddawwar rasik. U jien u sħabi bħal soltu imdawrin ma' ħġieġa biex intafu ftit mill-kesħa tal-lejl. Ħajjitna hekk aħna. Bħal da żmien inqattaw ġimgħat barra, niraw il-merħlit tas-Sinjur. U meta t-temp jaħsel li kabarna, nippruvaw niskennu f'xi wied jew f'xi jar il dawn in-naħat. Imma ngħidu kif inhi. Għal ħafna nies aħna m'aħna tajba l-xejħlif biex niraw in-naġġ tas-Sinjur. Forsi intom ma tafux, imma ħafna nies li ngħodu l-bot minna u ma jesqux lejna. Hawn min jgħid li d-dejq u rieħa ta' merħla li konna fuqna. Però fil-verità, naħseb li jqisuna bħala nies baxxi u blatalin u li m'aħna tajbin għal xejn. Biex ma ngħidx ukoll li hawn min jaħseb li nġibu bis-sinkwiet. Taħsbux li min jgħid hekk huwa xeref ta' salamunta? Le, laqgħa xejn. Però ħafna drabi n-nies kuntent qed tipponta subajja lejn ħadd ieħor sabiex teħbi x'inhu qas li jkollha fija hi. Imma m'hemmx tagħmel. Lilna tista' tqisna fost il-minsin ta' niesna. Flimkien mar-romol, in-nisa ta' triq, dawk li ksru l-liġi u l-pubblikani. Insomma, devjajt ftit, ħalli nirrakkuntalkom x'ġara f'dak il-lejl. Kif għedtilkom, kollox kien juri li ħajkun lejl bħal l-oħrajn. Matul il-jum, imxejna bil-merħla lejn Mera Ġodda sabiex in-naġġ ikollhom fejn jiraw. Għal ħames sija, jina u sieħbi Efram tlajna sas-suq tal-belt sabiex nixtru xi affarijiet għal matul il-lejl. Iżda kif wasalna Betlem, indunajna li ma kienx hemm rokna vojta. Is-suq kien mimli daqs żbajda, folla ta' nies ma taqta' xejn. U xi ngħidu għall-kumplament tal-belt. Kull min kellu kamra krija u kien hemm min prova jrekken aktar nies għax il-folla baqgħet ġejja biex tinkiteb. Kif kien ġenna kull m'hemm dak l-inbieraq ċensiment. Kif wasalna lura, sibna l-isħabna kienu tiġadin jiraw il-melħliet għal matul il-lejl. It-tifel tiegħi ta' Efram kienu marru għal xi ħrief li tbiedu. Kif kulħadd wasal lura, dorna madwar ħġieġa u bdejna nsajru xi ħaġa. Dak il-ħin semmejtilhom illi tgħid kemm sibna nies il-belt u li kien kważi nxtara kollox u għalhekk ma konniex ħansibu x'insajru. Ifhem, bdejna bit-gergir għaliex ngħidu kif inhi il-lejl huwa diġà twil u li kieku ma sabniex nixtru x'nieklu kien ħajkun inħass ħafna twal. Imbagħad komplejna niddiskutu u wasalna għal punt illi dan il-lejl żgur li ma konniex aħna li nkun nies li ħanqattaħ barra. Għaliex rokna li jrokna ġo Betlem ma kien fadal imkien. Il-ħin tar madwar dik il-ħġieġa u f'kemm ilna ngħidu kien dalam sewwa. Ftehna mi kien ħajqogħod ħassa man-naġġ, l-oħrajn komplejna nitħattu u kien hemm min mar sab xi rokna għal kwiet fejn jista' jalaq ftit għajnejh. Imma hawn l-istorja tieqaf tkun bħal lili l-oħra u tieħu xejra għal kollox differenti. Fis-satra tal-lejl, hekk kif kien dalam ċappa u għajnejja tqalu binas, is-sema fuq ngħidda u xel bħalli kieku kien qisu nofsinhar. Għal bidu tħassibt u ħsibtni li qed noħlom jew li kont qomt l-għada. F'kemm ilna ngħidu, id-dier tamex l-għajnejn għaddiet. U minn flokhom deru figuri ta' nies li bsin l-abjad jarmu d-dawl li kienu qegħdin mixxin lejra. Sa dak il-ħin, kont għadni m'inhix ċertek hux qed noħlom jew le. Iżda mbagħad figura minnhom resqet lejna u l-għawek li mleqaltinna kien la tibżawx. Malli tlistu daw iż-żewġ kelmiet, ħassejt paċi kbira taħkem il-qalbi u kull dubju li kelli telaqli. Din ma kienx ħolma. Dan il-kliem kien ġej mis-sema. Il-messaġġier kompla, la tibżawx, għax se nħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li jkun għall-poplu kollu. Twelidilkom illum fil-belt ta' David ħellis, il-Messija li jgħulmu lejn u dan ikun għalikom sinjal. Issibu tarbija, infisqija u minduda f'maxtura. Kif temm dan, dar lura u hekk minn quddiemna u miegħu hebb ukoll il-figuri tal-oħrajn li kienu ġew miegħu. L-aħħar kliem li smajna kien Glorja lill-Alla fl-Qiegħed Smawwiet u paċi fl-art li l-bled min tarida tajba. Nistqar li għall-bidu ma fimx eżatt x'i jfisser dan il-kliem. Isser ġajna konna waħedna, rajja u naġġ. Għall-ewwel bqajna ċassati lejn xulxin, ħadd minna ma felaħ jgħid kelma. Il-koll bqajna ċassi.
imma ftit tal-ħin wara, hekk kif għaddit il-qata li kellna minn fuqna. Minn fomna l-kol ħareġ l-istess kliem. Lil-mulej bagħatilna messaġġi. Lilna, lilna n-nies li ħadd ma kien jimpurtah minna. Il-mulej sejħinna. Ma la jsibna ruħna niġbru l-ftit affarijiet li kellna mxerdin l-ewwel lemba dwar il-ħġieġa biex immorru fejn kien qalilna l-messaġġier tal-mulej. Numru minna daru mal-merħlit biex imexxuhom lejn inħawi tal-għar ukoll. Konna nafu fejn ridna mmorru. Min jaf kemm il-darba skennejna f'dak il-għar f'xi lejl kiesaħ. Iżda din id-darba dak il-għar kienet jilqa' fih dak li niesna tant kienu ilhom jistennew. Aħna u mixin, hekk kif ħarist madwari, rajt xena li qatt qabel ma kont rajt. U li ħatibqa' mmarkata f'moħħi aktar minn dawk il-figuri tal-messaġġier li kienu din jarmu d-dawl. Madwarhom kelli sħabi. Nies li magħhom qattajt ħafna miljien ta' ħajti. Lili kienu jafuni sew u jiena wkoll kont nafhom sewwa ħafna. Imma l-feħ li kellhom f'wiċċhom dakinhar, il-ħarsa f'għajnihom u l-ħeffa tal-pass qatt qabel ma kont rajt bħala. Laqqas naf nispjegaħ. Għax jisur għari ta' dak il-ferħ kollu fuq wiċċ xi ħadd? Forsi nistgħu ngħidu li huwa l-ferħ li jħoss xi ħadd meta jisma' s-sejħa tal-mulej. Għax kif għedtilkom qabel, jien lili ħadd qatt mażilni, la meta kont żgħir u wis aktar meta kbirt u bdejt nira l-merħliet tas-Sinjur. Imma l-mulej, iva, l-mulej lili għażilni. Ma tantx domna biex wasalna, u hekk kif xrifna fid-daħla tal-għar, ġieni ħsib stram f'moħħi. Dan kif ma konna tqajna ma' ħadd matul it-triq? U kif issa proprju sar din fid-daħla tal-għar met nisimgħu l-ebda ħoss? Minix qed ngħid għall-paċi li kienet inħass madwarna? Imma ħsibt illi kif nerżqu lejlar, konna ħa nisimgħu ħafna aktar nies oħrajn illi waslilhom kliem il-messaġġiera tal-mulej. Imma le, iskiet kont taqtaw b'sikkina. Forsi din is-sejħa mill-messaġġier twaslet lilna biss. Jew forsi ħadd aktar ma laqgħa din is-sejħa. Imma kif jista' jkun tirrifjuta stedina mingħand il-mulej? Hekk kif kienu għaddejjin dawn ħsibijiet kollha minn moħħi, wasalna fid-daħla tal-għar u d-long ħareġ raġel jilqana. Dan ir-raġel kien verament ħuli u ġentili u tħallna flimkien fis-skit sabiex ma nqajmux it-tarbija li kienet riqda fil-għar. U x'dera rajna? Għalkemm dak l-għar kont nafu sewwa, dakinhar kien jisu post għall-kollox differenti. Xena mill-isbaħ, ta' omm miżomm fih dana tfajjeġ kejken. Iżbuħieda dak il-moment laqqas għandi kliem biex infissira. Inħoss li sirt bniedem ġdid u sakemm domt fil-għar, f'moħħi baqa' jidwi kliem il-messaġġier. Inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li jkun għall-poplu kollu. Iġifieri dak il-ferħ li jien kont qed inħoss u li nammetti minn dakinhar ma ħallini qatt u bqajt inħossu għal dejjem ġo qalbi. Imma mhux hekk biss, dak il-ferħ ma kienx biss għalija jew għal dawk biss li kienu hemm dakinhar. Le, il-ferħ li jkun għall-poplu kollu, jiġifieri ferħ illi jekk tixtieq jista' jkun tiegħek ukoll. Kull ma trid tagħmel huwa li tilqa' s-sejħa tal-mulej. Għax kultant faċli ninsew illi dawn il-jiem aħna niċċelebrawhom biex infakru xuxin illi dan iż-żmien iġib sejħa mingħand il-mulej. Sejħa li rridu nilqgħu f'qalbna. Sejħa li l-mulej tibqa' magħna matul ħajjitna kollha. Imma rridu naċċettawh. Inti x'se tagħmel? Se tilqa' ħadin is-sejħa tal-miliet?